Ikomplu għaddejn l-evalwazzjonijiet u l-spekulazzjonijiet dwar il-kostruzzjoni tal-mina bejn Malta u Għawdex kif wara diversi studji qed tiġi propost li dħul u l-ħruġ tal-mina f'Malta ikun jinsab fil-viċinanza tal-bypass tal-Bajja ta' San Pawl. Min-naħa l-oħra, id-dħul u l-ħruġ f'Għawdex se jkun jinsab in-Nadur fil-viċinanza tat-Torri ta' Kenuna fil-periferija tal-istess raħal. Studju tal-EIA, l-Environmental Impact Assessment, diġà bdew u tiġi ippreparat mudell ta' simulazzjoni u dan se juri kif l-inħawi se jkunu affettwati f'termini ta' influss ta' traffiku u kwalità tal-arja. Intqal ukoll li d-disinn kunċettwali għal proġett tal-mina bħalissa qiegħed jitħejja. F'istqarrija ntqal ir-rappreżentant tal-GOG attenda laqgħa dwar il-proġett għall-mina bejn Malta u Għawdex. Eżatt bħal 82% tal-popolazzjoni Għawġija, l-organizzazzjoni hija favur l-imsemmi proġett u temmel li jkun ta' benefiċċju għall-Għawġin kollha li jivvjaġġaw biex jaħdmu u jistudjaw f'Malta. Huma qalu li permezz tal-mina il-gżira Għawġija tkompli tifjorixxi. Iżda hemm xi joqsma li jeħtieġu aktar studji fejn dawn jinkludju studji dwar il-ġeoloġija u kif ukoll x'għandu jsir mill-iskart tal-kostruzzjoni. Dan il-proċess għandu jibda fis-snin li ġejjin fl-eventwalità tal-kostruzzjoni tal-istess mina. Il-grupp universitarji Għawġin għalaq l-istqarrija billi qal li dejjem wara twemmin tiegħu favur l-idea li jkun hemm mina bejn il-gżejjer.